Joseph Grech huwa l-Bormlis ta' 48 sena li s-sibt wara nofsinhar tilef ħajtu traġikament wara li ttajjar minn ambulanza ftit pass il-bogħod minn fejn kien jaqla l-ħobża ta' kuljum. Ftit mumenti wara traċedja mal-ewwel dwiet l-aħbar mal-pajjiż kollu li l-vittma kien ħaddim tas-saħħa u li b'tant dedikazzjoni kien jaħdem fid-Dipartiment tal-Kura Intensiva tal-Isptar Mater Dei. Fuq il-midja soċjali baħar ta' kummenti selmu l-memorja tar-raġel li għalihom kien kollega, ħabib, ġar jew qarib, kollha kemm huma ddeskrivewh bħala raġel b'qalb tajba li jaf iħobb umli u ċajtir. Fost il-mijiet ta' kummenti spikka l-messaġġ ta' Mart Joseph Lorraine f'kitba fuq Facebook minn il-ħadd filgħodu bdiet billi ringrazzjat lil kulħadd tas-solidarjetà li qed juru magħha u ma' ċkejken binhom. B'ton ta' dieqa Martu kitbet hekk, ma nistax ma nsemmix il-karattru ferrieħ, impulsiv u storbjuż ta' Joseph, imma fuq kollox infakkar l-imħabba u d-devozzjoni kbira li kellu lejn Omna Marija Immakulata u Sidna Ġesu Kristu. Il-ġurnata tal-bieraħ fissret li f'ħakkatajn kelli nċedih minn magħna biex imur jingħaqad magħhom u ma' missier u ommu li tant kien iħobb. Strieħ fis-sliem Joseph u għajni inkompli Rabbi li t-teżor tagħna minn hemm fuq inħobbuk. Joseph Grech magħruf ukoll għal vuċi unika li kellu fil-fatt bosta fakru li huwa kien wieħed mill-vuċijiet tas-sigla ferm popolari tas-serje televiżiva Maltija Ġiżel. Is-sur mast mużikali Herman Farrugia Franz fuq il-midja soċjali għal kif fil-ġurnata tat-traċedja Joseph kellu jibda jkanta magħhom fħal tarxien, iżda l-mużika tiegħu baqgħet tistennih fuq is-sedja tal-kor. F'għawdex is-sibt filgħaxija l-Prim Ministru Robert Abela wkoll sellem il-memorja ta' Joseph Grech. Permettuli nibda billi nesprimi s-soba tiegħi għat-telf ta' ħajja li kellna ftit tal-ħinilu f'inċident traġiku ġewwa l-Isptar Mater Dei. Żgur li ma naqassi x-xokk enormi fost il-kollegi tiegħu f'Mater Dei fejn għexieren ta' tobba infermiera u ħaddiema oħra fl-isptar fakru l-memorja li għandhom miegħu b'ritratti u kitbiet fuq il-mezzi soċjali. Memorji li żgur se jibqgħu f'qalb bosta. Joseph illum m'għadux magħna iżda l-ħafna ġid li għamel fuq din l-art żgur li mhux se jintesa qatt.